Anki qabelkom ħallinnikom. Merħba dan huwa shooter mit-tnejn sal-ħadd fuq wan u jekk tintaqgħu ma' xi affarijiet interessanti aqbdu u batuhomna fuq shooter@danusan.com. Isma' kurzitax li għandi mara fl-assenza tal-ħabib tiegħi Daniel nista' nsaqsi lilek. Ix-xoftej kemm jiġu jiswew biex tagħmilhom? Għala tiegħi. Mhux tiegħek ma kemm. Imma isom jiġuk dawk il-250 € forsi? Mela wert iġġi tal-di. Fux qed titkellem żgħar. Għax da kien hemm statwa fil-Park Nazzjonali tal-Familja f'Marsa Skala u din l-istatwa kien hemm ditfajla tajrit il-rasa. Issa biex għamlet mill-ġdid u eħleb 200 €, ġifieri paragon ma' xoftejn naħseb werti din. Allura mela suba wertit ukoll jiġi inqas le? Suba min għandu suba nies. Għax hemm ir-reġina tal-belt ilha bla suba ħafna żmien. Allura naqbdu nagħmlu ula le? Good point, proset. U biex bħassoltu nimxu fuq dak li tajdunna intom daħlilna complaint. Għalunna li taqali għal-kemm huwa posta bih biex wieħed imur jimxi, fil-għaxijiet, speċjalment bħalissa li qed jidlan verament kwieni, hemm noqqas kbir ta' dawl. U allura jiena ta' żatat li jien ħammur u niċċekkja. Ninsab taqali fejn l-outdoor gym kif ukoll hawn area żgħira dedikata għat-tfal u insomma ma taqali kollu tista' tgħid li hawn ħafna areas differenti fejn wieħed jista' jmur mal-familja fil-għaxija wara x-xogħol u jgawdi l-kampanja. Il-problema li xi ħadd qalli illi m'hawnx dawl biżżejjed. Aħna qegħdin hawn nistennew is-sabiħa xemx tagħna tinżel ħanaraw jekk hux veru jew le. Bħala Park Nazzjonali naħseb bħala dawl qegħdin tajjeb għalkemm għadu ma dalamx qed ngħidilkom jien għaw iktar minn li għaw bżon dawlaw. Ijat f'żon oħra hawnhekk illi huwa dal-park, dal-Adventure Park żgħir u kif qed taraw huwa mdawwal sew ukoll. Hawnhekk ma jidhirx li hawn bozza, però ma nagħtix parir il dak li jkun illi jiġi f'nofsa lejla hawnhekk lanqas sewwa. Issa hekk minnaħa l-oħra ta' għażel li tiġi tiġġoggja mad-dawra ta' taqali, hemmhekk nibda ntikom ftit raġun sewwa għaliex il-bosozz warajja f'di triq ma jeżistux u hemm dawk it-tnejra neqsin nistgħu nibdluhom nara. U hawnhekk jekk qed tarfu huwa l-post minn fejn bdejna fil-bidu hawnhekk ukoll jonqos li xelu dawk il-ġixbot sitten fuq għax issa dom ma xelux. U jonqosna iktar dawl għax dil-familja li qegħdin jilagħbu bħalissa l-futbol ngħidlek minn hawn ftit ieħor ikollhom jixelu il-torches biex forsi jaraw il-ballum. Konklużjoni, jiena naħseb illi hawn ftit nuqqas ta' dawl ta' għali hemm bżonn naqra iktar dawl u forsi iktar dawl bis-sens tajjeb. Però fl-istess ħin hemm affarijiet li huma komdi, eżempju jekk kunna buċċu bil-lejl u ma trixturi l-kulħadd li qed titrenja, dan huwa l-post ideali għax aqas bozza mġidma minn ftit ora għajnejja biss tibda tara u tista' tiġi u toqgħod tawweġ il-ħadid. Isma' ma hemm jieħu gost fid-lamsan. Ġajis iddaħħalniex għal dawn l-affarijiet law ħaġa jimmadniex ta' dawn l-affarijiet sewwa s'issa kbirt. Min irid imur fid-dlam isib postijiet oħra mhux ta' qali. Mingħajr mużbieħ, inti taf x'inhi l-kelma mużbieħ? Naf x'inhi nanna kellha musbiħa bil-ftila u x'naf Eżatt. Issa aħna hekk se nkunu qegħdin nagħmlu ħammorru fuq it-tfal u ħansaqsuhom kelma antika u ħammorru fuq ix-xjuħ u ħansaqsuhom kelma moderna. Biex naraw eżatt jekk jafu x'inhuma. Terġa' tippunta darba oħra dejjem meta tgħid xjuħ. Nilqawkom għall-logħba tal-lum fejn l-anzjani u t-tfal iridu jaqtaw xi tfisser kelma partikolari. L-anzjani jridu jaqtaw xi tfisser il-kelma Tinder. Fil-waqt li t-tfal iridu jaqtaw xi tfisser il-kelma raġġ. Raġel. You go very fast. Li qabdu n-nar bija. Tinder. Raġel. It's in a different country. U r-riżultat ta' din il-logħba huwa draw! Wis inħobbu mit-tfal jiena san. Wis, speċjalment meta jkunu ta' xi ħadd ieħor u jiġi jiġborhom fi xħinina nkun lesta minnhom. Wis, ħelwin. Ma trix l-intrigu. Eżatt, hekk. Anke l-anzjani, vera minn ħareġ biha di li darbtejn siru tfal veru, għax l-anzjani sa għandek it-tfal ukoll. Imma insomma l-importanti mor joqdu d-dar ukoll tajjeb la qegħdin. U issa bħalissa kulħadd isu qed jibda jilgħab bil-lif san.
Jilab bil-leaves, bħaxħini Ma naqli. sinna ċans, ħan nispiega l eżatt. Eżempju, San Pawl, fl-10 ta' frar, se tkun it-tnejn. Allura, ek, long weekend, bil-full. Esset nifna, Għawna ħafna Santa Marija minna li ġej Eżatt. għal-ġimma ġifiri tista tiħu long weekend. Eżatt, proset. 8 ta' settembru, ma nafx festa tiġi. Il-Vittoria, jum Eżatt, il-Vittoria. imma jista' jiġi jum ġajis għaliex dak ħankun qed nieħdu long weekend ukoll. Tajjeb, ta' minna jdu il-bostijak, tajjeb 8 ta' Diċembru kol minna Eżatt, it-tnejn, ġej eżatt. U din is-sena wkoll ħanieħu off fil-Valentine. Il-Valent, għemmint ħelu, għasra jek jisima kemm ikun proud bik, ġifiri inti ħatmur, ħatamillu ġurnata romantika tqattaħħa miegħu, Le, san, se żbaljat. Għamur nintefa' nbiħi roses, forsi naqla lejra. Narakom.